Il-Gvern Malti laħaq il-miri finanzjarji tiegħu għall-2014, laħaq ukoll inqas rata ta' deficit f'20 sena minn kemm ilha tinżamm l-istatistika. Għall-2014 id-deficit kien 2.1% tal-ġid nazzjonali. Jikkonfermaw dan kemm l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kif ukoll l-Entità Ewropea Eurostat. L-iżbilanċ tal-Gvern naqas għal 168 miljun euro kontra l-264 miljun euro fl-aħħar sena tal-amministrazzjoni preċedenti. F'sentejn dan il-Gvern naqqas l-iżbilanċ bi kważi 100 miljun euro. F'konferenza tal-aħbarijiet li sejħet wara li ħarġet l-istatistika uffiċjali, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li r-riżultati miksuba ġejjin mill-mod iddixxiplinat li bih il-Gvern irrispetta regoli Ewropej. Ġej mitħaddin ta' miżuri ekonomiċi sostenibbli u mill-fatt li l-Gvern qatt ma mansa rrieda li jtejjeb il-prestazzjoni ekonomika tiegħu. F'Kastilja, akkumpanjat mid-Deputat Prim Ministru Lewis Grech u l-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna, il-Prim Ministru qal li issa l-Kummissjoni Ewropea tista' tikkonsidra l-possibilità li Malta titneħħa mill-proċess ta' deficit eċċessiv mibdi taħt Gvern nazzjonalista. Fost l-iżviluppi notevoli li seħħew is-sena li għaddiet hemm is-surplus ta' kważi 90 miljun euro fl-aħħar kwart tas-sena. L-ola surplus minn bdiet tinġabar statistika fuq finanzi pubbliċi f'pajjiżna. F'Kastilja ġie spjegat li s-suċċess fiskali tal-Gvern Malti inkiseb permezz ta' tnaqqis fit-taxxi u żieda fl-investiment pubbliku. L-istatistika turi li fl-2014 pajjiżna ra spiża ta' kważi 300 miljun euro fi proġetti kapitali, dan huwa kważi id-doppju tal-medja li kien jonfoq gvern preċedenti. Fl-istess ħin ir-rata tat-taxxa fuq id-dħul reġgħet naqset. Grazzi għat-titjib li seħħ fl-iżbilanċ ta' pajjiżna, id-dejn nazzjonali qabad it-triq tan-niżla. Fil-fatt fit-tmiem l-2014 naqas għal 68% tal-ġid nazzjonali. Il-Ministru għall-Finanzi nnota li dan huwa aħjar mid-tbassir ta' 70.1% li kien għamel fid-diskors tal-budget. Id-Deputat Prim Ministru stqar ir-riżultati bħal dawn isaħħu d-determinazzjoni tal-Gvern li ma jħaddanx politika ta' austerità u li jkompli jaħdem favur klima ta' investiment pubbliku. Il-Prim Ministru stqar li l-Gvern huwa konxju li fadal aktar ħidma, iżda si jibqa' determinat li jieħu deċiżjonijiet ċari u fil-ħin biex Malta tilħaq il-potenzjal sħiħ tagħha.